Malta tinsab fost l-aqwa fl-Ewropa fil-qasam tal-profiċenza diġitali, brata ta' 96% ferm ola mill-medja Ewropea, skont rapport li ħareġ mill-Kummissjoni Ewropea f'Ġunju li għadda. Dan hekk kif ġie konfermat mill-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri waqt it-tnedija tal-EU Code Week 2025 fl-MFCC f'Taqali, b'serje ta' inizjattivi Ewropej maħsubin biex jippromovu l-litterizmu diġitali fost il-ġenerazzjonijiet kollha. Żewġ skemi ġodda li jiffurmaw parti minn dan l-impenn nazzjonali biex ikomplu jissaħħu l-ħiliet diġitali huma Boost Your Coding u Minecraft Education Challenge Malta Competition. L-ewwel skema toffri €1000 fajnuna finanzjarja lil kull persuna ta' 16-il sena l fuq biex jattendi korsijiet introduttorji fil-coding. It-tieni waħda hi mmirata għal dawk tal-primarja u s-sekondarja fejn jitalmu jużaw il-coding b'mod kreattiv u interattiv f'ambjent virtwali li jispira l-ħsieb kritiku u l-innovazzjoni. Il-Ministru qal li dawn l-inizjattivi huma parti minn pjan akbar biex Malta tibqa' fuq qudiemnet fix-xena diġitali internazzjonali, b'soċjetà li titgħallem, tadatta u tikber flimkien, anke skont il-Viżjoni Malta 2050. Dan il-mod nikkreaw ekosistema, nikkreaw ukoll sistema li l-żgħażagħ tagħna jkunu iktar kreattivi u allura ntuhom l-għodot kollha neċessarja sabiex ikunu jistgħu jikkompetu fid-dinja internazzjonali li hija waħda bbażata fuq it-teknoloġija.